Mill-bidu tas-sena s'issa f'Malta ġew irrappurtati ma' 2 u 3 każijiet ta' stupru fil-ġimgħa li ċ-ċentru għal vittmi ta' abbuż sesswali mejjun mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal. Il-kap tas-servizz Claire Samut qalet li ċ-ċentru joffri għajnuna kemm lill-vittmi li jkunu rrappurtaw il-każ lill-Pulizija kif ukoll lil dawk li ma jkunux għamlu rapport, kemm f'każijiet riċenti kif ukoll f'dawk li seħħew ħafna snin ilu. Is-servizz huwa l-persuni minn 13-il sena l fuq. Bħala servizz noffru servizz ta' terapija, psikjatrija u anki rappreżentazzjoni legali, ġifieri noffru servizz ta' avukat b'xejn u anke nakkompanjaw il-vittmi għall-appuntamenti tal-avukat u l-qorti. Qalet li l-aktar li jaċċessaw is-servizz huma n-nisa minn 20 sena sa 40 sena. Ċirkostanzi ta' stupru li huma bejn nies li jafu l-xulxin b'mod intimu, ġifieri violenza domestika, intimate partner violence ngħidulu. Hemm każijiet li jiġu minn one night stands fis-sens li nies jintaqgħu permezz ta' platforms ma jkunux jafu l-persuna l-oħra. Ċirkostanzi wkoll fejn nies jiġu drugged u allura l-persuna ma tkunx konxja ta' dak li jkun qed jiġri. Enfasizzat l-importanza tal-appoġġ emozjonali u psikoloġiku sabiex il-vittmi jkunu jistgħu jipproċessaw trauma u jinaqsu sintomi bħall-ansjetà, il-biża', flashbacks u iżolament. Aħna noqogħdu mal-vittma kemm hemm bżonn, kemm għal ftit xhur u kemm għas-snin kollha li hemm bżonn ta' terapija. Għandna tim ta' iktar minn 40 terapista li joffru tip ta' terapija differenti. Samut qalet li ħafna vittmi jibżgħu li mhux se jiġu emnuti jew li se jiġu ġġudikati. Qalet ukoll li l-kummenti offensivi fuq il-midja soċjali qed iżidu l-biża' tal-vittmi milli jirrappurtaw il-każijiet tagħhom. Temmed b'messaġġ għal dawk il-vittmi li qed ibatu waħedhom fi-skiet. Taqtax qalbek, fittex l-għajnuna, ħadd mhu jiġġudikak u dak li ġara mhux tort tiegħek. U hemm mod, hemm triq għal fejqan.